It-tlieta filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat żar l-Ascaris War Rooms fil-Belt Valletta, kumpless ta' operation rooms li kienu jintużaw min-Navy, mill-Air Force u mill-Armata. Mario Farrugia, kap eżekuttiv ta' Fondazzjoni Wirtartna, spjega l-importanza ta' dan il-post. Minn hawnhekk kienet deċiżjoni importanti ħafna fl-andament ta' tieni gwerra dinjija. Naħseb il-lapiċi tiegħu kien naturalment l-invażjoni ta' Sqallija, però l-importanza tal-post ma tiqax ma' tieni gwerra dinjija, tibqa' għaddejja wkoll fil-gwerra birda. L-Ascaris War Rooms kellhom jiġu restawrati mill-fondazzjoni meta din ħadithom f'idea minħabba l-problema tal-ilma li kien qed jirrovina l-bini. Waqt żjara li għamel fl-Ascaris War Rooms il-mexxej Laburista Joseph Muscat, irriafferma l-impenn ta' gvern ġdid brabta ma' postijiet simili. Kun hemm aktar siti li jkunu żviluppati u miftuħa għal pubbliku kemm flimkien mas-settur privat, kif ukoll flimkien ma' NGOs permezz ta' ftehim li jkunu jagħmlu sens u li jkunu jgħinu biex kemm jista' jkun postijiet ikunu aktar available għal pubbliku. Il-kap eżekuttiv ta' Fondazzjoni Wirtartna jispjega għalfejn din il-proposta hija waħda pożittiva. Naħseb li dikjarazzjoni bħal dik hija waħda deċiżament pożittiva. Għaliex il-wirt li għandna f'Malta tantu kbir, il-gvern waħdu qatt ma sa jkun pożizzjoni li josibu kollu. Jiġifieri żgur ridu nsibu modelli oħra ta' kif nistgħu nittakiljaw il-problema rrid ngħid li l-wirt storiku fil-fatt jirrappreżenta. Problema mhux għax huwa xi ħaġa li ma nibżonna, fil-fatt għandna bżonna ħafna rridu nsiebha u jekk nutilizzawha sewwa dan huwa riżors importanti ħafna għall-pajjiż.